Għal ħafna dan mu żmien li fih jahzbu fil-pjanti tradizjonali tal-milit. Iżda u għan volut fit kabbir tal ikun ilu li bada jahseb min l-ħar tal-ulju. Il-tqajna ma Joseph Sherry, sita Sherry's Garden Center f'bur Marrat, li għadun kem temmew proċess li fih zraw ma 30.000 ponsjetta. U għaj jispjaganna xoll li jisir biex jitkabru l ponsietti Kellu 26.000 punzjetta u emmer 4.000 uħra li najdu l fil-pot t-zajr u d tiġi kwaħzi 30.000. Jinvolvi li jieġi x tal tal-punzjetta fil-flulju, t jow il-bidu ta' wissu. Jinvolvi u koll li tritħawil għadin, aħna nistaw għawlu ġili sa' 9.000 kol jum jek kunu tim ta' jieb li kunu għaw nekim dorin ja' U jinvolvi u koll labkib taħħa għallura minna wissu sa' l-axħar ta' novembru. Permetz ta' teknoloġija ġdida e -mota kuljum, l pjanti jissa b'mod awtomatiku b kull-jum, fejn kolla taw l-istess monta ilma. Min barra l-ponsjeti tradizjonali homor jen varjeta jitohra, fostom roza u peach. Iżdaxi preferu l-aktar il-maltin. Fil-maġġoranza l-aħmar jikun id-domanda tal-aħmar ija il-gbira, naħsef namlużiet min 96% tal-kwantita. Pero anka ħmar, jem dik li jenajdu l-aħna doppja u għem dik li nejdu laħna singla, għem dik li tiħmar kmieni f-Novembru u għem dik li t-ħmar f-Deċembru. Għordi li dawu ma laffariet. Un l axħar diħli nukoll il varjetajiet il-bojot, il il-roza, il varjetajiet kuluri mħaltin, dik li la glitter. Li ħafna ma jafu xuwa li ponsietta tista tibqa ħajja anke wara li għaddi l-istagġun tal-festi, jekk wieħed jaqta l-qalba tagħha. Din imbagħad terġa' tikber fi Dan il ċentru marrat se organizza open day matul il-festa tal-21 ta' settembru fejn min jattendi jistajra bajnejhu jisirja faktar dwar il-proċess ta' tkabbir ta' dawn il-pjanti. Atfall se jkun organizzat l-opa posta on bawn castles u rikbit fuq l-annimali.